B'investiment ta' 15 miljun euro li ġej minn fondi Ewropej se jsir il-proġett ta' ċentru għall-kultura u l-arti fil-Marsa u għal dan il-għan fis-sigħat li ġejjin se joħroġ tender biex titnaddaf art ftit inqas minn 3 grounds tal-futbol fiż-żona ta' Albert Town. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, il-Kultura u l-Gvern Lokali Owen Bonnici. L-uffiċjal fil-Ministeru Simon Abela spjega f'dan il-kumpless se jinkludi fih faċilitajiet għall-artisti kollha bil-għan l-ħabb jilqa' il-ġeneri kollha kulturali bi spazji wkoll għal bands rehearsals, green room u swali ta' sfin dan flimkien mal-artista l-karnival bimħażen għal karrijiet u żoni għal ħajja ta' fost oħrajn. Minn barrek se jkun hemm pjazza miftuħa li jiddoppju ta' Pjazza San George fil-Belt. Iċ-Chairman ta' Festivals Malta Aron Zara spjega dwar il-konsultazzjoni li saret qabel ħarġu dawn il-pjani. Biex wasalna sa hawnhekk fl-aħħar żmien iltqajna ma' diversi entitajiet kulturali mhux biss tal-karnival imma entitajiet oħra li l-kol kemm huma jaħdmu f'dan is-settur. Il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta Franza Ġus sostna li dan il-proġett se joħloq idea ġodda mill-artisti waqt li jkun hemm titjib fil-kwalità tal-ħajja. Il-Ministru Bonnici sostna li dan it-tielet proġett massiġġ fis-settur kulturali f'din il-leġislatura wara dak ta' restawr tal-Palazz tal-Gran Mastru u l-ftuħ tal-Majkas. Bis-saħħa ta' din il-binja, bis-saħħa ta' din l-istruttura li nkunu qed intellaw b'investiment inizjali ta' 15 miljun euro ġej minn Fond Ewropew se nagħtu faċilitajiet ġodda lil ħafna artisti inkluż id-dilettanti tal-karnival illi żgur ilhom jistennew li jkollhom iktar faċilitajiet biex ikomplu isaħħu l-ħidma tagħhom f'dan is-settur. Intqal il-ħidma dwar iċ-ċentru se tibda fil-bidu sena ġdida waqt li se jitlesta fi żmien 4 snin.